Araw daqsxejn żvilta! Araw daqsxejn żvilta! Isteriku, negattiv u diviżiv. Hekk kien l-ewwel diskors tal-kap nazzjonalista Bernard Grech f'kampanja elettorali. Diskors li fih Bernard Grech irrikorra għall-ajjat u t-tixjir tal-idejn. About time! Anzjanek Gustus bil-beretta. Huwa saħansitra l-issem kliem kontra l-Laburisti u dak kollu li għandu x'jaqsam mal-Partit Laburista. B'diskors li jiżra l-mibeda huwa deskriva lill-Laburisti bħala nies vili li qatt ma jinbidlu. Sot quddiem il-gideb tal-Laburist! Żvilta ta' nies! Kont qiegħed nagħmel house visit fin-naħa t'isfel ta' Malta wara l-mina. Dak illi jagħmlu dawn il-Labor fil-gvern dejjem hekk kienu u dejjem hekk jibqgħu. U f'diskors sinonimu ma' Simon Busuttil, Bernard Grech saħansitra spiċċa jsemmih u jiddefendih. Ara kemm attakkaw il-Simon Busuttil? Dwar il-gvern li kien ta' spalla għal familji Maltin u Awċin tul-pandemija, il-kap nazzjonalista Bernard Grech baqa' negattiv. Daw qegħdin iberbqu il-flus fil-ħela. Il-kap tal-partit li fi żmien ta' sfida kien tefa' l-piżijiet fuq in-nies bil-qalb spiċċa jgħajjar dan il-gvern li se jibgħat ċekk addizzjonali għall-irkupru mill-pandemija. Imbagħad bil-wiċċ tost kollu jiġi iferfer iċ-ċekk biex jgħidilna illi se nibatilkom 100 euro. Nistgħu nerġgħu niksbu l-onur. Huwa kritika lill-gvern ukoll għaliex fi żmien meta d-dinja ntlaqtet minn pandemija għażel li jwieżen lill-familji Maltin u Awċin. Fil-waqt li r-rata ta' dejn ta' pajjiżna hija fost l-inqas fl-Ewropa hekk kif ħerġin minn żmien ta' sfida, Bernard Grech kien jippreferi jitfa' l-piż fuq in-nies. U mhux tiddependi biss fuq is-self. Il-kap nazzjonalista li fl-aħħar jiem rajnieh qabbel l-ekonomija tal-pajjiż ma' logħba monopoli u lil pajjiżna ma' lokanda ħażina, issa sab il-ħin ukoll jitkellem fuq il-programmi televiżivi li kien jara fuq l-istazzjonijiet Taljani. Inkredibbli hu, bit-Taljan meta kont żgħir fuq il-Kanale 5 kont nara inkredibbile ma veru. Veru, veru, veru. Ma setax jonqos li dak li fil-Parlament kien qali u gladjatur u li fuq it-televiżjoni kien qali jistħajlu Rocky issa fil-pjazza tal-Mosta infex jgħajjat. Qalt li kuraġġ. Qedtilha jien kuraġġ għandi kemm trid għaliex nafu illi qegħdin fuq in-naħa it-tajba tal-istorja. F'diskors twil ma naqas li Bernard Grech baqa' jgħajjad biex isir Prim Ministru mingħajr ma lissen il-viżjoni tiegħu għall-pajjiż.